Nella mia il-mistid dan jimis Federica Falzon, nsellim lek. Kif inti l-lum ussat kanta tinkwetax? Relax. Relax għatkom. Kif inti? Għasni ferħana, thank you tal-istidinni fuq il-program. Tiġaġi. U looking forward għal-miliet u koll. Ekku, tħobbu l-miliet? Iva. Tajib. Mux għax naqla regali tal ma anka bħala ek bħala holiday vera sabiħa. Ekku, zmin sabiħu, zmena. Zmin sabiħu. Zmin sabiħu. Isma, innu tajt li fiju kanto kont kun relaxed inti. Tilaxi una kanzone. Tilaxi una kanzone kont kun relaxed. Iżda innu tajtu kolli li l-axħar tal-voti dik il-kalmezza kienet telqet kolla. L-esperienza. Ibax, jisek, tkun għamilt dawk il-ġimat kolla tiela, u nizlax, muxet najt li l-oħrajn ma ħadux ukoll. Imma aħna kellna naqta' biċċa xogħol biex insifru minn Malta għal Ruma dawk il-ġimgħat kollha. U jissek meta mhux rrid li nirbħu bil-fors, imma almenu nkun naf li apprezzaw. U kont nieħu ħafna gost, ma kontx uħossni daqshekk. Ek kont ikun relax għax ilħaq tagħmel il-ħbib ġodda, kont ħossni konfidenti magħhom u vera esperjenza sabiħa kienet. X'taqt iktar rakkuntanna xi ħaġa dwar l-esperjenza tiegħek fil-Junior Eurovision l-iktar waħda friska? Ovvjament esperjenza sabiħa. Wara li għadda kollox bdejt nimmissjaħħa mal-ewwel dik l-esperjenza xi qabel ma ġieli Eurovision bdejt ngħid. Meta ħajġi dal Eurovision, ħajdun biex jiġi. U mbagħad meta jisu xi nagħlu l-aħħar riżultat, mhux bdejt nibki għax ma rbaħċ, imma għax l-esperjenza għaddiet daqshekk malajr. Nixtieq li jkolli xi esperjenza oħra li għandha x'aqsam ma' Eurovision, imma x'esperjenza vera sabiħa. U ħadd ħafna kosna me ħbieb ġodda, anke peress li huma minn pajjiżi differenti, anka titgħallem xi kliem ġdid fil-lingwi tagħhom u hekk insomma. Mal-kantant Taljan pereżempju kellek kuntatti? Iva, hemm. Bravissimu dak it-tifel. Ħafna. Vincenzo għax ħafna drabi jitfixklhom bejn Vincenzo li kont inkanta miegħu jien irbaħt tilef xi kanzoni flimkien miegħu. U Vincenzo rebaħ il-Junior Eurovision. Għax tnej Vincenzo? Eħe, tnej Vincenzo. Għax Vincenzo Cantiello kont parteċipajt miegħu f'tlax una kanzone, kien kontestant hemmhekk. Allura kont jisni diġà naf u għalhekk għamel ħbieb li żjed miegħu. Proset. Li ma kienet l-akbar challenge għalik li tirbaħ il-programm fl-Italja jew li tirbaħ il-Junior Eurovision f'Malta? Li ma kienet l-aktar? Naħseb tal-Eurovision, għax ovvjament kien hemm miżjed tal-spettaturi peress li mal-Ewropa kollha, jisu jkollok deħi ftit iżjed pressure u jisu traxna kanzoni peress li kont nitla ġimgħa wara ġimgħa mhux ħaġa li tajt illum il-ġurnata u ħankanta llum u mbagħad naraw x'jiġri wara llum u daqshekk jispiċċa kollox. Kien hemm dak il-ġimgħat kollha li bqajt nitla allura sirt iġek konfidenti u ma baqgħetx jisa tip ta' challenge, kienet iżjed bħala l-ħoba li hekk u bdejt inħossni jisiet relax u hekk. Għal-Eurovision filli tagħmel rehearsal biex shipyard voids ma jkun hemm ħadd fis-sit u hekk. Imbagħad filli jiġu dawk l-aħħar jumejn u tar il-shipyard mimli b'dawk in-nies kollha jgħidu jarawk. Proset, però bla dubju l-2014 kienet sena ta' suċċess għalik, hux hekk? Hija kienet sena verament sabiħa. Proset, nawguraw jek l-2015 xkun aħjar mis-sena 2014. Ninsew il-kant issa, mhux rigali qed tistenna dan milli? Ma nafx hu. Li jiġi merħba bih? Ovvjament, ngħidilhom grazzi minn qed jini regal għax ovvjament ikun xi jkun jiġi jofqu l-flus biex jitugħuli. Imma f'kollox nieħu gosti. Mela, s'issa qlajt xi rigali jew le? Ovvjament kien hemm dak tal-Eurovision u ta' traxxa kanzoni dak nefqu ħafna flus fuq u l-mammi u d-dedi. Rigal pereżempju. Bħala rigal imma rigal tal-miliet għadni għadni l-għadek ma' lajċ. Mela ħanti kujħet jena. Rigal tal-miliet. Għax inti ġejt zomda xiex ila dal-kaxxa. Zomma rħan għara. Dal-kaxxa t-ilaw. Da' xiex. Għax nuftuq il-qalzi t-sieb. Tajjeb.
taħseb li għandi għawġu. Mela. Mela, unbelwifqa. Dar regala lik minn għand Kalamita, però inti ġejt mistiedna l-lum biex xewqa t-tajba ta' ħana għaw daċi u dan huwa għalik, kara ġandi għalik. Għandek palu da? Emmi d-dedi xfuna. Thank you. Inti ġejt mistiedna l-lum biex xewqa t-tajba tal-mitu ju. U dak għalik għal-festi ta' miliet. Grazzi. Rridu jagħtu lek il-mitu ju għax dina tradizzjoni li kull sena aħna nagħtu mitu ju lil min jirrappreżenta lill-Malta tajjeb. Aħna mela nawguralek il-miliet it-tajjeb. Grazzi lilek ukoll. Ovvjament das-softu jħobbu kulħadd prattikament. Mela, grazzi, il-festi t-tajba u f'isem mitu ju nawguralek aktar suċċessi. Alright, aresta x'għad tiħisem u fejn traqdu dan. Ma nafx. Nisper li ma jgdimx. Le, għanzi, da huma ħafna soft, huma ta' veru, huma kadli, huma soft toys ta' veru. Fidejk, dak għalik u l-festi t-tajba. Thank you. Grazie, Federica. Grazie. Happy Christmas. Il-festi t-tajba.